Meta u 20 ta' ġunju, Santa Etildreda Badessa, mietet fis-sena 679. Etildreda jew Audrey kienet bint ir-reġina Anna ta' Est Anglia fl-Ingriterra u oħt it-tlet qaddisin Benedittini Etilberga, Exberga u Itberga. Twildet Suffolk u għad li laħqat reġina ta' Nord Umbria u sewġet darbtej baqad dejjem verġni. Difatti saret jew wkoll Benedittina f'Coldigrem fejn irċeviet il-velu minn idejn Sant Ebba, oħt San Oswald, re ta' Nord Umbria. Minn hemm però marret Eli fejn waqfet il-monasteru li tiegħu kienet l-ewwel badessa. Kella direttur spiritwali lil San Wilfrid Abbati ta' Ripon u wara Arċisqof ta' York. Għexet ħajja tal-akbar sempliċità, umiltà u qdusija u l-ferħ tagħha kien is-sofri għal Kristu. Mietet fil-monasteru ta' Eli fit-23 ta' Ġunju tas-sena 679 u l-ġisem tagħha baqa' inkorrott għal żmien. Indifnet fil-Knisja tal-Monasteru tal-istess post illum Katedral Protestant, imma jdeja li għada sħiħa tinsab meqjuma fil-Knisja tagħha Kattolika ta' Eli. Insibu f'Londra Knisja dedikata lila li tinsab f'idejn il-Patrijiet Rosminjani u tissejjaħ l-eqdem Knisja Kattolika tal-Ingriterra. Għaxat li ilha mibnija minn qabel l-Erezija Protestanta tinsa f'idejn il-Kattoliċi. Etildreda hija waħda mill-aktar qaddisin popolari Anglo-Sassoni u ġiet infaħra minn San Beda Venerabbli. Tissejjaħ Reġina ta' Northumbria għax it-tieni raġel li żewġet kien ir-re Egfrid ta' dik is-Saltna. Jgħidu li bil-flus tagħmel triq fil-baħar u li bla flus la tanna u lanqas dbus, imma jgħidu wkoll li ħdejn il-paċi u l-kuntentizza tal-qalb ma joqgħod xejn. Nistgħu ngħidu li l-flus huma kollox jew li min għandu l-flus u l-aktar bniedem kuntent u li ma jonqsu xejn? Kristu jwissina. Xi jkun jiswilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ruħu. Matteo kapitlu 16, vers 26. Il-paċi u s-serħan tal-moħħ u l-qalb li jiġu biss minn Alla u ma b'xejn. Madankollu biex wieħed jakkwistom ma jridx ikollu qalbu mimlija b'xi ħaġa oħra li m'għandha l-ebda valur etern bħal flus. Dan Santa Etildreda għarfitu sew u qalba inħallet minn mal-ġid tan-nobbiltà untrabtet ma' Kristu, lajn ta' kull ġid. Poter u pożizzjoni kellha wkoll, imma għażlet li tgħix għar-re tar-rejiet li r-renju tiegħu jibqa' għal dejjem. Intu jien marbuta mal-flus jew ma' Kristu? Qed ngħixu għar-renju etern? Fl-omelija tiegħu dwar il-poter u l-flus minn dar Santa Marta il-ġimgħa 20 ta' Settembru tas-sena 2013, il-Papa Franġisku jgħid hekk: hemm bżonn li noqogħdu attenti miċ-ċediment għat-tentazzjoni tal-adorazzjoni tal-flus. Dan ifisser li niddeboliċxu il-fidi tagħna u hekk niżguraw li naċċettaw il-qerq ta' xewqat bla sens u perikolużi, tali li waslu l-bniedem fil-punt li jifga fil-rovina u fil-telfin. Ġesù fil-Vanġelu għalinna bl-aktar mod ċar u definittiv li ma nistawx naqdu żewġ sidin, ma nistawx naqdu lill-Alla u lill-flus. Hemm xi ħaġa li mhix posta bejn dawn it-tnejn, hemm xi ħaġa fl-atteġġament tal-imħabba lejn il-flus li tbedna minn Alla. Fl-ewwel ittra ta' San Pawl lil Timotju insibu:
Dawk li jridu jisiru sinjuri jaqgħu fit-tentazzjoni tal-qer ta' bosta xewqat bla sens u perikolużi li ġelu jifgaw il-bnedmin fir-rovina u fit-telfin. Din insibuha kapitlu 6 vers minn 2 sa 12. Ir-reba infatti hija l-erq ta' kull ħażen. Maħkuma minn din ix-xewqa uħud iddevjaw mill-fidi u ġabu fuqhom bosta turmenti. Huwa hekk kbir il-poter tal-flus li ġelek tiddevja mill-fidi pura. Ineħħiewlek il-fidi, idajjifa u inti titlifa. Jekk xi ħadd jgħallem b'mod differenti u ma jsegwix il-kliem tal-Mulej tagħna Ġesu Kristu u d-dutrina li taqbel mal-vera reliġjożità huwa momi mill-gburija, ma jifhem xejn u huwa fanatiku ta' kwistjonijiet bla sens u diskussjonijiet inutli. Imma San Pawl imur aktar minn hekk, jikteb li huwa propju minn dan li jimtu lejra il-ġlied, it-qassis, is-suspetti ż-żiena, il-konflitti ta' bnedmin korrotti fil-moħħ u neqsim il-verità li jikkonsidraw reliġjon bħala fonti ta' qlieħ. Il-flus iġeluk tiżloq bil-mod il-mod fit-telfin tiegħek. U għal dan Ġesu huwa tan deċiż, ma tistax taqdi lill-Alla u lill-flus, ma tistax. Jew il-wieħed jew il-ieħor. U dan mhux komuniżmu, dan huwa l-Vanġelu pur, dawn l-affarijiet huma kliem Ġesu. X'jiġri mela bil-flus? Il-flus joffrulek ċertu ġid, tmur tajjeb tħossok xi ftit importanti, u mbagħad tidħol il-vanità. Il-flus hawn isiru idolu u int tadurhom. U minħabba fek Ġesu jgħidilna ma tistax taqdi l-idolu flus u lill-Alla ħaj. Jew wieħed jew ieħor. L-ewwel misliet tal-Knisja jgħidu kelma qawwija. Il-flus huma d-demel tax-xitan. Huwa hekk għaliex jagħmluna idolatri u jmardulna moħħna bil-gburija u jagħmluna fanatiċi ta' kwistjonijiet għaż-żiena u jbeduna mill-fidi. Jikkorrompuna. L-Apostlu Pawlu minn banda l-oħra jgħidilna biex inżommu mal-ġustizzja, mal-ħniena, mal-fidi, mal-karità, mas-sabar. Kontra l-vanità, kontra l-gburija, jeħtieġ il-mansuetudni. Din hija t-triq ta' Alla, mhux dik tal-poter idolatriku li jistgħu jtuna l-flus, hija t-triq tal-umiltà ta' Ġesu Kristu li għalkemm għani sar f'qajjar biex jistana propju bil-faqar. Din hija t-triq biex naqdu lill-Alla u jalla l-mulej jenna l-koll biex ma naqgħux fin-nassa tal-idolatrija tal-flus. U din hija t-triq li għażlet Santa Etildreda u issa s-salta għal dejjem marre u s-sit li ma jqarraqx bina. Inti miexi, miexi għawarajħ. Talba. Bl-interċessjoni tiegħek, Santa Etildreda, għamel li aħna narfu impoġġu il-falur tal-flus bħala dak li hu. Dak li jenna ngħaddu hawn f'din l-art u ngħinu lil dawk li nieqsa mill-ħtiġijiet tal-ħajja. Jalla fuq l-eżempju sabiq tiegħek qalbna tintrabad dejjem iżjed ma' Alla u mhux mal-ġid li jgħaddi. Amen.